Waqt logħba futbol is-sibt wara nofsinhar bejn it-timijiet tal-Belt Valletta u San Juan, il-plejers ħarġu bistrixxum b'messaġġ pożittiv. Il-messaġġ kien jgħid hekk: ejja nilagħbu, ejja nieħdu pjaċir. Lan wara din l-inizjattiva huwa li l-plejers jitħallew igawdu l-logħba tal-ballun f'ambjent pożittiv. Ġimgħa wara l-inqala argument bejn xi ġenituri waqt li wliedhom kienu qed jilagħbu l-futbol. F'kumment ma' One News il-koordinatur taċ-ċentri reġjonali Silvio Vella saħaq dwar l-importanza li t-tfal ma jkollhomx pressjoni żejda mill-ġenituri jew mill-coaches. L-waqt it-training, waqt il-logħob ma ssirx pressjoni żejda. Qed nagħmlu hekk min-naħa ta' fondazzjoni anke qed nagħmlu laqgħat mal-parents biex nuruhom li kif inhu l-iżvilupp li m'għandniex għalfejn nagħmlu ħafna pressjoni żejda. Dawn huma tfal żgħar ħajżbaljaw bħal ma jżbaljaw l-kbar, mhumiex plejers professjonali, qegħdin fiż-żmien ta' proċess. Din kienet inizjattiva ta' waħda mill-fera tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, blisem ta' Inħobb il-Futbol.